Transparency International ippubblikat il-lista annwali tagħha dwar li huma l-aktar u l-anqas pajjiżi korrotti fid-dinja. Aktar ma pajjiż ikun il-qudiem f'din il-lista, aktar ikun ifisser li fih m'hemmx korruzzjoni. Jirriżulta li pajjiżna llum jinsab fid-39 post f'din il-lista. Analiżi li jagħmel One News turi li meta Lawrence Gonzin ħatar Prim Ministru fl-2004, pajjiżna kien fl-24 post f'din il-lista. Iġifieri fuq medda ta' 7 snin bejn l-2004 u din is-sena, pajjiżna waqa' lura 15 il-post. Dan ifisser li llum wara 7 snin b'Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru, bil-kejl ta' Transparency International, pajjiżna huwa meqjus bħala ħafna aktar korrott milli kien fl-2004. F'Settembru studju tal-World Economic Forum kien sab li dawk li jqisu l-korruzzjoni bħala element li tfixkel biex persuna jagħmel in-negozju f'Malta fl-aħħar sena żdiedu b'20%. L-istess World Economic Forum kien sab ukoll li l-favoritizmi u n-nuqqas ta' trasparenza fid-deċiżjonijiet tal-gvern huma żewġ affarijiet li qed ixekklu l-kompetittività ta' pajjiżna. Aktar riċenti, stħarriġ tal-opinjoni pubblika li sar f'pajjiżna mill-Unjoni Ewropea sab li għal 27% tal-Maltin u l-Awċin il-korruzzjoni hija t-tieni l-akbar theddida għas-sigurtà ta' pajjiżna.